L-ewwel qari. Qari mill-iktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek, bint Sion. Iżrael, semma leħnek. Infex fena u ifraħ b'qalbek kollha bin Ġerusalem. Neħħalmu lej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Kaċċa l-edewwa tiegħek. Is-Sultan Iżrael, il-Mulej, u f'nofsok. Ma jkollokx iżjed ħsara minn xi tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idek jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li salva. Minħabba fik jitenna bena kbir. F'imħabtu jġeddek. Jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, palli kieku fjum ta' festa. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Alla s-salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix imniex nibża. Għax qawwieti u għannieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħar lill-mulej, sejħu ismu. Għarfu lill-ġnus blemejjel tiegħu. Xandru li ismu huwa filgħoli. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ għanni int li tammar f'Sion. Għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti. Ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha l-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Tħabtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu uru lill-Alla xi jkollkom bżonn u iżżu ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwann u jgħidulu mela x'għandna nagħmlu. Huwa kien iweġġibhom min għandu żewġ tilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn. U min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Resq ukoll xi pubblikani biex jitgħamdu u qalulu Mallem, x'għandna nagħmlu aħna? Huwa weġibhom tissikkaw il-ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu u aħna, x'għandna nagħmlu? Huwa weġibhom tisirqu lil-ħadd bit-teddit jew bil-qerq tagħkom u kkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqslilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabatu qal lil kulħadd: jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma. Imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħoll il-qfili tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu. Imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lil poplu il-bxara t-tajba.
il-kelma tal-mulejn.